F'tal-Qortin ix-xara Għawdex inħoloq pajsaġġ mill-isbaħ li ħa post miżbla li kienet ilha hemm għal aktar minn 40 sena. Kienet amministrazzjoni preċedenti li wedet li se tagħmel dan. Iżda għal darb'oħra kienet l-amministrazzjoni preżenti li rat li jkun hemm implementazzjoni tal-proġett. Proġett li għalkemm il-permessi għalih inkisbu fl-2010 u kellu jkun lest fl-2012 kien iffinalizzat fl-aħħar ġimgħat. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo u dak tal-Ambjent Leo Brincat tkellmu dwar kif il-proġett sar b'kollaborazzjoni sieħa bejn iż-żewġ naħat. F'dan il-post WasteServe Malta investit 3 miljuni euro minn fondi Ewropej. Fil-post ħawlu pjanti indiġeni Maltin, saret manutenzjoni tal-ħitan u irrigazzjoni kontinwa. Kollox inħadem b'mod li jkunu kontrollati l-emissjonijiet tal-gass u titnaqqas il-produzzjoni ta' gass partikolari li hu impatt negattiv għal saħħet il-bniedem. Iċ-Chairman ta' WasteServe Malta David Borch qal li l-Qortin se jsir post li se jkun infittex minn bosta. Proġett li issa kif inlestu l-aħħar ftit xogħol li fadlinna nlestu tal-kurs il-WasteServe se tkun qed toħroġ minn dan il-post biex eżattament wara jkun jista' jitgawda mill-familji Għawċin, mill-familji Maltin u mit-turisti li ġew hawnhekk. Tajjeb li nfakkar li llum hawnhekk il-Qortin ġie wieħed mill-isbaħ viewpoints li għandha din il-gżira Għawċija kif jitilgħu ftit iktar lejn fuq. Għaddej ukoll xogħol fuq proġett ta' ġibjun tal-ilma. Dan se jgħin biex il-Qortin isir iżjed sostenibbli permezz ta' sistema li tiġbor l-ilma tax-xita biex jerġa' jintuża l-irrigazzjoni tal-pajsaġġ li hemm fis-sit. Fil-fatt, il-Kap Eżekuttiv tal-WasteServe Tonio Montebello qal li l-ġibjun għandu kapaċità li jessa madwar 4,000 metru kubu ta' xita u se jkun lest sa tmiem din is-sena. Il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat qal li l-Qortin hija xhieda ta' kisba kbira ambjentali f'Għawdex. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo qal li r-riabilitazzjoni ta' Għawdex turi biċ-ċar li l-ambjent huwa għall-qalb dan il-Gvern.